Dera mill-isbaħ aswar fit-tela tal-Kurċifiss fil-Furjana illi fl-aħħar 12 xahar sarlu intervent ta' restawr fuq medda ta' 4500 metru kwadru. Ix-xogħol sar b'investiment ta' aktar minn 600 euro. Is-swar mal-olja tal-Kurċifiss inbnew fis-seklu 17 u ħadu mal-100 sena biex tlestew. Dawn il-fortifikazzjonijiet b'disin tal-inġinier militari Pietro Oalo Floriani illi ħarsu għal fuq il-port il-kbir jagħtu dera mill-isbaħ lil port u huma fost l-ewwel attrazzjonijiet li jiġbdu lajn ta' eluf ta' turisti illi jaslu f'pajjiżna bil-cruise liners illi jsorġu fil-qrib. Il-perit Markat Soppardi, responsabbli mix-xogħol tar-restawr, qal li s-swar kellhom bżonn bosta interventi fosthom bdil ta' ġebel, tikħil ta' fili u tisħiħ tal-ġebel li ddeterjora kif ukoll interventi biex jissaħħaħ il-blat illi kien ukoll maqsum. Hawnhekk is-situ partikolari ħafna, l-aċċess huwa diffiċli u hawn fuq hawn ġnien hemm isfel proprjetajiet ta' terzi. Allura d-diffikultajiet kienet jisu kif naslu biex nagħmlu x-xogħlijiet. Hawnhekk kien jaqgħu l-ġebel għand in-nies. Allura kellna f'xi mod ieħor nintervjenu u solvejna billi ħlaqna pjattaforma u bnejna l-iskaful li kellna bżonn pjattaforma l fuq. Il-perita Soppardi qal li ħafna mix-xogħol sar fuq proprjetajiet ta' terzi persuni u għalhekk ittieħdu prekawzjonijiet speċjali biex ma ssirx ħsara. Spjega li nbnew pjattaformi sabiex jiġu iżolati l-btieħi kif ukoll biex ikun jista' jinbena l-scaffolding fuqha. Kien hemm id-diffikultajiet tan-nies isfel li aħna wkoll għamilna inspections qabel u anki issa nagħmluhom wara biex nassiguraw ruħna li ma sarit l-ebda tip ta' ħsara. Il-Ministru għall-Kultura Win Bonnici qal li l-Gvern mistenni jkompli jwettaq aktar xogħlijiet ta' tisbieħ f'numru ta' lokalitajiet oħra madwar Malta. Pajjiżna għandu obbligu li jħuħsib il-patrimonju kulturali tiegħu. Is-swar huwa patrimonju illi jimxi id fit ma' Valletta, mal-Furjana, ma' żoni tal-madwar. Aħna għamilna ħidma biex nirrestawraw il-partijiet tas-swar illi jilqgħu mhux biss lit-turist imma anke l-pubbliku ġenerali f'dawn iż-żoni ta' nsbieħ. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li dawn is-swar iżidu mal-legat strutturali tal-Belt Valletta u ta' Valletta 2018. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li dan il-proġett xhieda tal-għajnuna li jagħti l-Gvern lill-Kunsilli Lokali. Is-Sindku tal-Furjana Davinja Samut-Hili qalet li wara ħafna snin ta' telqa, is-sur ħadera isbaħ kif tixraqlu u kif tixraq lir-residenti tal-Furjana.